Kemm il-darba din ix-xitwa tkun iktar kisħa minn normal u l-ħażna tal-gass fil-Ġermanja tinżel taħt l-40% sal-bidu ta' frar ta' sena d-dieħla, il-pajjiż jista' jkollu jieħu azzjonijiet drastiċi li jinkludu r-razzjonar tal-gass. Meta bdiet dieħla xitwa u l-ajru beda jiksaħ, is-siti fejn jinħażen il-gass fil-Ġermanja kienu mimlijin kważi għal kollox. Iżda issa l-ħażniet bdew jitbatlu aktar ma' temperaturi jitbaxxew u n-nies jirrikorru għat-tisħin. Il-President tal-Aġenzija Federali Ġermaniża li tirregola s-suq tal-enerġija, Klaus Müller, qal li djar l-industrija u n-negozji jridu jnaqsu l-konsum tagħhom mill-inqas 20% jekk din l-ikbar ekonomija f'Ewropa trid tevita emerġenza fil-qasam tal-gass. Dan kollu qed iseħħ fl-isfond tal-fatt li l-President Russu Vladimir Putin qed juża xitwa bħala l-aktar arma li qed jara li tista' tgħinu jagħmel pressjoni fuq il-punent biex dan jieqaf jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Ukrajna. Fawissu u għala il-pipeline tal-gass lejn l-Ewropa, azzjoni li splodiet il-prezzijiet tal-fuels u tefet pis enormi fuq l-ekonomiji tal-pajjiżi alleati tal-Ukrajna. Sissa l-Ewropa rnexxiela tilqal dan l-iskoss kbir billi mliet il-ħażniet tal-gass minn sorsi oħrajn. Madankollu l-għoli fil-prezzijiet tal-gass xorta laqat il-bosta konsumaturi li mhux ilaħqu maż-żieda fil-kontijiet tal-enerġija tagħhom. Ix-xenqa ta' Putin li f'dawn iċ-ċirkustanzi il-popolazzjonijiet tal-alleati tal-Ukrajna jagħmlu huma stess pressjoni fuq il-gvernijiet rispettivi tagħhom biex jifqu jappoġġjaw l-Ukrajna. Dan imbagħad kif qed jittama Putin iwassal biex l-Ukrajna ċedi. Il-fattu li aktar ma jiksħu temperaturi jekk in-nies ma jkunux jistgħu isaħnu djarhom minħabba li ma jkunx hemm biżżejjed fuel jew għax ma jkunux jifilħu jħallsu l-kontijiet, ikbar ikun iċ-ċans li jmutu bil-bart. Dan ifisser li jekk iseħħ l-agħar xenarju li jista' jkun hemm f'dawn iċ-ċirkustanzi, il-każijiet ta' mwiet kaġun tal-mod kif Putin qed juża l-enerġija bħala arma jistgħu jaqbżu l-att ta' soldati li mietu s'issa fil-gwerra bejn ir-Russja u l-Ukrajna. Il-ġurnal The Economist irrapporta li jekk ix-xitwa tkun moderata u stmat l-imwiet fil-pajjiżi alleati tal-Ukrajna kaġun tal-politika ta' Putin f'dan ir-rigward jistgħu jkunu limitati għal 32,000 aktar mill-medja storika. Madankollu, xitwa ħarxa tista' tfisser li fil-pajjiżi alleati tal-Ukrajna jintilfu total ta' 335,000 ħajja aktar mill-medja storika.